Il-Partit Laburista nieda proċess ta' konsultazzjoni bl-isem Mit Idea għat-tfassil tal-futur ta' pajjiżna. Dan l-eżerċizzju miftuħ idur ma' 10 fori politiċi li jkopru l-oqsma kollha li jaffettwaw lil pajjiżna u l-ħajja tal-poplu Malti Wawċi. F'konferenza tal-aħbarijiet ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun ġie spjegat kif dan l-eżerċizzju ta' diskussjoni ser jara li jinħolqu Mit Idea li jixprunaw il-bidla f'pajjiżna. Mit Idea propju fis-sena li l-Partit Laburista qed jagħlaq il-100 sena mitwaqqif tiegħu. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Daniel Mikallef li nieda dan il-proċess ser ikun responsabbli minn 3 fori politiċi bl-isem Soċjetà fejn kulħadd jimxi l qudiem, Għawdex u kunsilli lokali aktar b'saħħithom. Aħna nemmnu b'saħħa fil-kunsilli lokali, rridu naraw kunsilli aktar empowered, rridu naraw kunsilli li dejjem jattiraw l-akbar firxa wiesa ta' talent possibbli sabiex ikunu huma il-mezz ta' trasformazzjoni li hemm bżonn fiċ-ċentri tal-irħula u bliet tagħna fil-komunitajiet fejn aħna u l-familji tagħna ngħixu lkoll flimkien. Min-naħa tagħha l-kap ta' delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew Mirjam Dalli ser tieħu ħsieb 3 fora politiċi bl-isem ġid li jasal għand kulħadd, l-ambjent ġid komuni u saħħitna. Il-3 fora politiċi li ħankun qed nikkoordina jittrattaw l-ekonomija, l-ambjent u s-saħħa. U illum anke bl-esperjenza tal-aħħar xhur aktar minn qatt qabel nafu kemm dawn it-3 suġġetti huma konnessi flimkien. U l-Partit Laburista jrid jara li noħorġu policies li ikunu qegħdin isostnu s-sostenibilità. Intant il-President tal-Partit Laburista Ramon Attard ser tkun responsabbli mill-fora politiċi li jitrattaw l-ugwaljanza, il-futur ta' wliedna, il-qafas demokratiku ta' Malta u l-irwol ta' pajjiżna fil-Mediterran, fl-Ewropa u fid-dinja. Il-koll indaqs qed inħarsu lejha bħal kulħadd għandu drittijiet u dmirijiet tiegħu f'pajjiżna għalhekk l-ugwaljanza twassal biex kulħadd iħossu inkluż u ħadd ma jibqa' fil-periferija. Kull min jixtieq jagħmel kuntatt jista' jagħmel dan billi jibgħat email fuq 100@partitlaburista.org jew messaġġ fuq il-paġna ta' Facebook tal-Partit Laburista.